Din l-emenda se twassal biex jikbru il-problemi għat-tobba għax il-kliem ta' din il-liġi huma wisq vagi. Hekk sostna l-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan f'konferenza tal-aħbarijiet illi saret quddiem l-Isptar Mater Dei fejn stqar li l-mam qatt ma talbet biex issir din l-emenda fil-liġi filwaqt li qatt ma ġiet ikkonsultata. L-ewwel biċċa fejn titkellem fuq teddida ta' mewt tal-lom hija ċara. Fejn qed titkellem fuq is-saħħa tal-mara hija ftit vaga. Jiġifieri li din aħna naħsbu fix-xogħol tat-tobba tista' tħolqilna problemi li llum m'għandniex li kważi biha bit-tieni waħda. Ajar ma jkollna xejn liġi milli liġi li tiftaqlonna iżjed problemi li kważi llum m'għandniex. Qed tifhimni u l-aħħar ħaġa it-tieni parti tista' tiġi interpretata li di hija bieb miftuħ għall-abort bikun impressjoni minn ċerti nisa biex jagħmlu l-abort. Aħna qed ngħidu li aħna ma kon din liġi qatt ma proponejniha aħna u qatt ma dħalna fiha u laqas biss tlabniha. Jiġifieri hekk hemm qed jaħseb li aħna b'xi mod tlabniha biex isir l-abort ninnega kategorikament. Martin Balzan qal li mal-mument li l-emenda fetħet tieqa fuq problemi ta' saħħa mentali il-Union ma qablitx għax il-kliem qed jintuża mhuwiex tajjeb. Il-mam qed tissuġġerixxi li f'sitwazzjonijiet delikati ikun hemm 3 tobba li jieħdu deċiżjoni u mhux wieħed. U saħaq li fil-liġi għandu jkun speċifikat kif se tkun il-proċedura u min se jieħu id-deċiżjoni finali. Martin Balzan qal jekk il-Gvern irid idaħħal din l-emenda biex jintroduċi l-abort f'pajjiżna importanti li ma jżeffinx lit-tobba fin-nofs. Min-naħa tagħha Eloise Camilleri, psikjatra u rappreżentanta tal-mam għall-konsulenti saħqet li s-saħħa mentali għandha tingħata importanza daqs is-saħħa fiżika. Iżda sa issa qatt ma kien hemm każ ta' saħħa mentali li ġie mfejjaq permezz ta' terminazzjoni ta' tqala.